ta' arċipelgu f'nofs Mediterran, jekk takkissa jew tikkiża tista' tgħix profa vulkan. Armata preparata lesta biex tilqa' minn kmieni, ċabla prestiġjuża ospitat il-kavallieri, letteratura msawra ħasib kitab friġġieri, u sabri fahem faħru ħafna qalu bis-siri, imma alla tani arma illi huwa insieri. Dina lik nan. Ta' kien żmien, meta konna l-kol flimkien, iżda llum kollox virtwali, artifiċjali. Meta jkolli 60, ikun aħjar minnek. Tista' tinsa ġbin. Ara nara x'waħda din m'għandix umani. Ta' kien żmien. Ta' kien żmien. La jkolli 60 bla sfur fil-gabbjetta, bil-qeda wara l-bieħ binħallef fuq il-ganġetta. La jkolli 60 żgur jieħduli il-liċenzja għax taqbadni jid-dimensja niftakar jiena kont nagħmel xi xejn tal-inżidi. Jiddifenda triq mhux ma' dawk il-pulliti. Refer minħalluqa nagħti il-vuċi il-maħnuqa għax il-lingwa ġiet biżuqa jista' waqgħet xi kometa. Ħafna rawa strabba għaliex jiena poeta. Min jaf kemm il-darba jiena tħaġġa xi praspura għax taqbissu xi jalqa u naqta l-isbaq fjura. Ħaġa waħda żgura ħajkun xardak id-diskors li kif jiena għext pulliti skur Mandela b'dar issa huwa il-moment illi naħku daw il-maskli, nitfu id-bissima ħalli nieħdu it-taliba, il-mużika qdimna sawritna ġabritna b'saħħitna. Bra! Ta' kien żmien, meta konna l-kol flimkien, iżda llum kollox virtwali, artifiċjali. Meta jkolli 60, ikun aħjar minnek Tista' tinsa ġbin. Ara nara x'waħda din m'għandix umani. Ta' kien żmien. Ta' kien żmien. Ta' kien żmien. Ta' kien żmien. Mużika, mużika, grazzi Ta' l-għajtuna. kien żmien. Ta' kien żmien. Ta' kien Lindsay u dejjem tagħkom il-pelakku. Bra, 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 bra. Hey! Dak kien żmien, dak kien żmien, dak kien żmien. Grazzi. Grazzi, mużika, mużika, grazzi l-għajtuna.